Fil-waqt li għaddejjin għadna bil-ġbir tal-dieċ u l-offerti, nistedinkom tqumu bil-wifqa ħalli kif inhu xieraq u sewwa nonoraw l-Ispirtu Santu li ġiġa qiegħtaw biex qabel nisimgħu din il-kelma mqazza li hu poġġa llum għalina natuh dak li jisħoqlu il-kontroll għaliex mingħajru la jkun hemm frott, la jkun hemm effett, jkun ġast kliem. Imma aħna mridux dan, aħna rridu l-Ispirtu talla jaħdem il-lejla, u hu ma jaħdimx hekk aħna ma nistidnuhx. Għalhekk Mister Qaddis nirringrazzjawk ta' din il-preżenza li diġà qiegħda fostna mulej. Nirringrazzjawk ta' tjubitek mulej Qaddis, nirringrazzjawk ta' mħabbtek mulej. Nitolbuk biex qalbna verament mulej imilu lejk il-lejla. U ma tibqax iktar il-jien li tirrenja ma tkun verament mamula rida tiegħek illum. Mulej enna ħalli din il-widna tal-qalb tagħna tinfetaħ beraħ. U verament dak li jintandek għalina nkunu nixxenqu għalih mulej biex inħalluh jitrasformana. Missier, ħalli inti dejjem tuħu l-unur u l-glorja mulej. B'dak li inti ħatamel il-lejla u li ħatkompli tagħmel mulej. Għal-glorja tiegħek f'isem Ġesu Kristu. Poġġu bil-qiegħda. Grazzi mulej. Mela, ħaniftaħ b'Galatin. Għat li mhijiex l-iskrittura li rrid niftaħ il-messaġġ fuqha, però ħanibda biha il għaliex propju li ħanitkellem fuqu ħajoħroġ minn dal-vers, imma mbagħad niftu fuq skrittura oħra. Galatin 5:22-23 tgħid il-frott game, please. Grazzi. Mela, il-frott tal-Ispirtu huma l-imħabba, l-għena, is-siliem, vuol dire il-paċi, is-sabar, il-ħniena, it-tieba, il-fidi, il-ħlewwa u r-rażan. Dawn huma il-frott tal-Ispirtu li l-mulej irrid li jara fil-qoffa tagħna meta aħna nitilgħu bil-qoffa qudiemu sewwa huma il-frott li jistenna minn kull Kristjan u jgħidilna li kontra dawn ma hemmx liġi. Propja llum ħanitkellmu fuq waħda minn dawn il-frottiet li hija importanti u li mingħajra propju bħalma huma l-frottiet kollha imma mingħajra propju qas nistgħu nagħmlu xejn u ħadkunu tafu għaliex issa. Waqt qed nipprepara dan il-messaġġ li kien hekk propju fi ftit ħin. Il-mulej poġġi li f'qalbi xi ħaġa li kont diġà għaddejta xi qabel. Survey li sar ġol Amerika fuq xi wassal għal suċċess personali tal-bniedem. Kulħadd jixtieq li jirnexxi fil-ħajja, sewwa. Issa, meta nagħmlu dawn is-survey, il-biċċa l-kbira kienu ta' 58% qalu li good health hija l-iktar ħaġa li hija neċessarja biex ikollok suċċess personali fil-ħajja. It-tieni post ġi an enjoyable job, voldi li inti jkollok job għal qalbek tiswa biex ikollok suċċess personali. 48% qalu hekk. 45% qalu a happy family, li jkollok familja kuntenta. Kollha tajbin, ovvjament. Kien hemm 39% qalu a good education, li jkollok education tajba, li vera twaslek għas-suċċess personali. U mbagħad fil-5 post kien hemm peace of mind, voldri paċi li il-paċi li tkun f'moħħok u f'qalbek li toħodlok over il-paċi tal-moħħ. Daw taw fil-5 post 34%. Sewwa. U mbagħad f'25% qalu good friends li jkollok il-ħbieb sewwa jkollok il-ħbieb twaslek għas-suċċess personali. U wara ħafna persentaġġi affarijiet fatturi materjali, voldiri bħal meta ngħidu flus bla limit,
jwaslek għas-suċċess, xi karozza lussuża, fimni, kulħadd kif jara s-suċċess fil-ħajja tiegħu. Xi dar sabiħa, insomma. Affarijiet materjali, għalihom twassalhom għas-suċċess. Issa, di kienet fid-dinja sewwa, kif iħarsu lejha d-dinja. Imma xi ħaġa sabiħa kienet li għalina m'għandix tkun fil-ħames post żgur, il-peace of mind, il-paċi għandha tkun l-ewwel, on top. Għaliex? Għax l-oħrajn nek toqgħod tinnota, jekk ma jkollikx din il-paċi mbirka, laqas se jkollok l-oħrajn ta'. Jekk inti toqgħod tgħid pereżempju good health, tiġi qed ikollok il-paċi. Sewwa, jekk an enjoyable job jiġi wkoll, jekk int tkun fil-paċi, kemm jekk innifsek u kemm ta' madwarek. Kemm hija importanti. Xi ħaġa li forsi qatt ma riflettajna fuqha. Familja, hekk ma jkollokx il-paċi, kif tista' tkollok familja enjoyable, familja li qed tuħu li ħadd waslek għas-suċċess. Daw kollha se jwasluk għas-suċċess. Edukazzjoni tajba ukoll. Volderi qed naraw ħaġa, good friends, jekk ma jkollokx il-paċi miegħek innifsek qatt ħadd ikun rid jersaq lejk. Aħseb par kemm ħajkollok il-ħbieb. Vera għax jibdu jadu isma di xilma doffix, dwejaq fiha. Fim, volderi kollox jorbot. Ma dil-imbirka paċi. Issa, mela għall-inqas qed naraw li kienet fil-ħames post. Imma, hija xi ħaġa li Ġesu u Alla irida. Volderi tant irida li hija waħda minn dawn il-frott. Għalhekk kien ftaħt biha, volderi għalina l-Kristjani għandha tkun in-number one minn din il-lista kollha għas-suċċess personali, għaliex Alla jrida u jiena se nsemmi żewġ jew tliet skritturi m'hemmx għalfejn tmorru hemm fejn Luqa 14 jedinna meta il-bxara li kien ġej is-sittana u li ħajtwielet. Sewwa glorja lil Alla fl-għoli ta' smewiet u paċi fl-art li l-bnedmin ta' rida tajba volderi il-paċi l-ewwel ħaġa li ġiet dikjarata mat-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu. Din kienet volderi il-sors li jrid x'qal, ma qalx lussu jew flejjes paċi. Dik li l-mulej Ġesu kienet number one li kien ħajġib bejna u bej il-missier. Halleluja, dik xi ħaġa li titkun vera talla biex tapprezza. Issa, x'jedin aktar, Ġesu qal inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, Ġwanni 14:27. Ħanidħlu fiha di x'paċi, x'islimi li ħallinna Ġesu. Iżajja profetizza wkoll il-prinċep tal-paċi. Il-prinċep tal-paċi li hu Ġesu s-sittana, voldiri il-paċi kemm hija importanti l-aħwa. Imma, mela mhux in-nies biss ifittxuha għax anke n-nies tad-dinja ta' jfittxuha, jafu ma jafux. Imma they crave for it, jafu li hemm dik xi ħaġa li jridu, qatt li mhux qed jittendu li hija in-number one għandha tkun il-bażi tal-affarijiet l-oħra. Imma irida Alla wkoll li għalina għandha tagħmel iktar importanza. Imma li sa niftħu fuq ejja di, allura għaliex meta din il-paċi irida il-mulej in-nies irriduha għaliex mhux kulħadd għandu. Anzi, il-biċċa l-kbira we struggle għal din l-imbirka paċi. Għaliex il-mistoqsija tiġi waħda, hekk inħarsu madwarna fejn il-paċi. Apparti fid-dinja. Sewwa, imma anke bej il-Kristjani u ejja. Sewwa. Ħafna tara nies irrabjati, offenduti. Sewwa, muġuwa u mkissra. Għaliex? Taħsbu li għax ma jridux paċi daw? Le, iridu paċi, imma il-paċi kif iriduha huma. Għax il-paċi li qed ifittxu tiddependi fuqhom u x'jixtiequ huma, jew minn fuq xi ħadd ieħor, jew minn fuq xi ħaġa oħra. Allura meta naqgħu f'dik in-nasba, anke nkunu Kristjani, ta' nistgħu naqgħu fiha di, għalhekk il-kelma tal-lum għaliex? Għax il-mulej bħalissa hemm shifting, ta' kulħadd jaf fl-ispirtu.
il-mulej irid u blaġla qiegħda din, hekk aħna anki naraw barra ta' mhux hawnhekk biss. Kull fejn tisma' min joqgħod isegwi x'qed jiġri fil-ġisem ta' Kristu barra wkoll. Naraw li hemm shifting fl-ispirtu li jrid xi ħaġa ola l-mulej. L-ispirtu Alla qed iħabbrek għal xi ħaġa li aħna rridu nikbru fiha. Allura, meta aħna di nafu li qegħdin fiha sewwa, infittxu biex nifmu xi jrid iwassilna di fiha l-mulej. Li kieku il-paċi insibuha kif aħna nimmaġinaw u nixtiequ u naħsbu, ma tkunx tiddependi fuq dan l-ispirtu. Irrid joħodna livell ieħor u dan livell ieħor tirrikjedi din it-tip ta' paċi. Il-paċi li infittxu lilu, mhux il-paċi kif nimmaġinaw aħna. Issa, ħafna jaħsbu li jistgħu jesperjenzaw din il-paċi. Għalissa qed nitkellmu fuq il-paċi li aħna għalina għal-ħajja tagħna. Kif jesperjenzaw paċi, kif se tiġi? Ħafna jaħsbu li għax jivvendikaw ruħhom. Għax xi ħadd ikun għamilhom xi ħaġa. U meta jpattu ħanistrieħ, ħansib il-paċi. U f'dan il-mument aħna qegħdin hawnhekk biex nitalmu. Ħanaraw aħna nidħlu fiha din il-ħaġa, ejjew nfittxu fil-qalb tagħna. Jista' jkun li qed infittxu paċi aħna billi nivvendikaw ruħna jew impattu xi ħaġa. Issa impattu taf ma tkunx violenza jew xi ħaġa tidher ta'. Taf ma tkunx qed tagħmel xi ħaġa u tpatti. Taf pereżempju ma tkunx qed tagħmel l-elmu tiegħek biex tgħin l-oħtok jew l-ħuk. Hemm xi inġustizzja pereżempju, u inti taf li tista' tgħin u tista' titkellem u tista' tiċċara l-affari, imma ma tagħmilix. Voldri hemmhekk diġà hemm vendikazzjoni biex noqogħdu attenti. F'liema livell qegħdin? Qiegħda f'livell sewwa jiena li ma nfittix li nistrieħ għax nara l-oħti forsi tbagħti xi naqra jew ħadet dak li ħaqqa. Jew li ħaqqu. Irridu nikbru f'livell ieħor, għalhekk qegħdin nitkellmu, irridu nikbru f'livell ieħor. Ħafna jaħsbu li esperjenzaw paċi meta l-partit politiku tagħhom ikun fil-gvern. Mingħajr ma noqgħod ma ħansemmi xejn u l-ebda partit. Imma ħafna jaħsbu li għax hemm il-partit tagħhom fil-gvern se jkollhom il-paċi. Għaliex? Għax ħafna jaħsbu li jistgħu jagħmlu li jridu, għax għandi l-dak imexxini, għax għandi l-dak jiffavorini. Li kieku għal-pagani, għal dawk li qegħdin fid-dinja, jista' jkun. Għax ħafna jimxu b'dan il-mod li jaħsbu li għax takwista affarijiet u pożizzjoni ħassib il-paċi, imma mhux għan-nistalla. Biex voldiri min qed jaħseb hekk, għadu jaħseb hekk. Ħajbati u ħajarralu. Voldiri għax ma tistax tkun sieqek fid-dinja. U tkun sieqek Alla. Din il-paċi li qed nitkellmu fuqha ma tiġix minn bniedem jew minn pożizzjoni. Di tiġi minn Alla nnifsu, ħanaraw kif issa. Għaliex għax din mhux ħataffettwa lilna biss, personali l-familji tagħna, ħanaraw li anke l-Knisja ta' Kristu. Hekk ma tkunx qiegħda f'din l-imbirka paċi li hija ta' kif irida Ġesu. Mux nissa naraw il-mirakli ta' li l-mulej irrit li għamel din il-Knisja. Missa jisiru. Għax hemm xi ħaġa li mhux qiegħda skont ir-rida t'Alla. Jista' jkun oħrajn jaħsbu li jesperjenzaw paċi meta l-affarijiet imorru kif jogħġob lilhom. Għaliex ħafna joffendu ruhom, għaliex ikun hemm il-bitterness u ġieħ. Għax bħal medna. Tkun tiddependi minn fuq persuna oħra, li llum jew għada se tweġġek. Illum jew għada se tfalli. Illum jew ixini ta' voldi li sa tkun il-mara, r-raġel, it-tfal, jinnaf, oħtok fil-mulej, kont forsi tafda, u għalla ħares ma jkunx hekk għax aħna kollha nemmen li l-għanna li l-Kristu f'ħajjitna u l-Ispirtu t'Alla
imexxina f'dil ħaġa, imma kulħadd għandu karattru differenti. Sewa, voldi li ejja nżommu f'moħħna di li il-karattru huwa differenti. Mela ma jfissirx li jiena sa nsib paċi għax jiena naqbel totalment moħħti u jekk ma naqbilx f'xi ħaġa ħatweġġani għax trid tweġġani jew anything, jew ir-raġel ma jridx ikkuntentani f'xi ħaġa, allura ma nsibx paċi. Jew jien naf xi post li nixtiequ ma akkwistajtux ma nsibx paċi. Qegħdin nigranfaw ma' affarijiet materjali li llum jew għada se jiffejljawna. Mhix dik it-tip ta' paċi. Le, il-paċi tal-mulej hija differenti minn dawn it-tlieta. Ejjew immorru Ġwanni 14, vers 27. John 14. Għaliex nemmen li l-mulej poġġi li din f'qalbi jiena, din l-imbirka kelma fuq il-paċi li ma kienitx assolutament aqqas xejn f'moħħi. Ħlif li meta sirt nafda l-għodu li ngħaddi dal-messaġġ u mort għand il-mulej biex verament tini kelma għall-Knisja llejla u kienet propju din il-kelma, il-paċi tal-mulej. Hekk jaħdem, eżatt, hekk jaħdem. Mela Ġwanni 14:27 jgħid hekk. Jiena inħallilkom is-siliem. Mela daqt jitkellem Ġesu. Mela jekk m'għandekx paċi bħalissa, m'intix qiegħed fir-rida tal-Alla ta'. Għax Ġesu jrid is-siliem. U jrid il-paċi. Ħarsu lejha hekk. Mela, jiena natikom is-siliem. Natikom is-siliem tiegħi issa. Is-siliem tiegħi. Ma natijulkomx kif tagħtih id-dinja. Tħallux qalbkom titħawwad u lanqas titbeżza. Mela dil-paċi li l-mulej irid jagħtina mhijiex kif qed naħsbu aħna, għalhekk qed jgħidilna isma' tibżax. Tibżax u titħawwaġ. Għax qed ngħidlek li mhux kif qed taħseb int se tasal għal paċi. X'qed jgħid mela l-mulej? Il-mulej jrid jagħtina paċi li jiġri x'jiġri fil-ħajja tagħna. Tibqem. Għaliex? Għax tiddependi fuq l-Ispirtu tal-Alla li qiegħed fina. U jekk ma naqbdux di, ħanibqu mingħajr l-paċi. Nistu mhux nistragiljaw u nistu mhux nedulu fejn int mulej. Meta ngħaddu mill-maltempati l-aħwa, hemm bżonn li di tkun fil-wiċċ net tagħna għaliex tal-qalb tagħna u ta' moħħna għax se jkun hemm momenti id-dur fejn id-dur m'intix se tiseb paċi jekk int għaddejja mill-maltemp. U fil-maltemp ħafna drabi aqqas naraw il-Ġesu. Tiftakru meta kien hemm dak il-mewġ u għaddejjin hemm bil-mewġ u kien ġej Ġesu fil-bogħod. Bil-mod biex taraħ fil-maltemp il-Ġesu. Għax ikun hemm il-maltemp, ix-xita u r-ragħad u l-maltempata għaddejja. Imma qiegħed jekk aħna naqbduha di li qiegħed ġo fina, il-maltemp aqqas nikkalkulawh ta'. Għax ikun hemm il-paċi, dik tfisser il-paċi li jiena naf li jaħbad kemm jaħbad, iried kemm iried, u l-mewġ jħabbat kemm iħabbat, imma il-paċi għax naf li hemm Ġesu Kristu li jekk ħanimxi fuq il-kelma tiegħu se joħroġni minn għalhekk qed jgħid li tibżax, la tibżax u titħawwaġ. Għax bik bija fik int se tibqa' stabbli. Tibqa' soda u ma tixxejkjax. Din hija il-paċi mhix għax nakkwista xi ħaġa materjali. Verament ma nafx qatt esperjenzajtu, ma naħseb il-koll esperjenzajniha. Meta nkunu nixtiequ xi ħaġa, mhux sakemm takkwista, veru? Meta takkwista, naqqas tibqa' daqshekk importanti. Titfaħħam jekk forsi tuża ħafna drabi. Vera? Ġesu mhux għal dawk l-affarijiet qed jgħidilna ejja nissudakom. Għax dak li għandina għalikom huwa tant kbir qasadkom biss qegħdin tara qas qed ixxommu ħadkom. Imma jrid preparazzjoni. U din hija preparazzjoni li qed jagħmlilna l-mulej. Ara kemm hu hekk. Xi ħadd qal, ma nafx min kien, imma xi ħadd qala jienu naqra dan l-artiklu
war kemm tagħmel sens. Il-paċi ma tfissirx absence of trouble, ma tfissirx li ma jkunx hemm trouble f'ħajtek. Mhix dik il-paċi li m'hemmx trouble, għax ma jistax ikun kieku qatt ma jkollok paċi għax it-trouble qiegħed ma saqajna kontinwament. La hemm ix-xitan għaddej, he makes sure li ħajkun hemm trouble. Mela il-paċi tistennijiex li inti tgħid ħajkolli l-paċi meta ma jkollix trouble iktar fil-ħajja tiegħi. Le, il-paċi tkun hemm anki fit-trouble għax taf li inti fuq u trouble. B'din il-mentalità għax inkella maħniex se nekkwistaw għall-paċi. Il-paċi hija l-preżenza tal-Alla nnifsu. Il-preżenza meta jkollna l-preżenza tal-Alla jiġri x'jiġri fil-ħajja tagħna. Ma ċaqilqekx. Infatti, meta nħossuna dawn, x'irridu nagħmlu l-aħwa? L-ewwel ħaġa meta tħoss kollox qed jissikka fuqek. Mhux tmur tiġri. Il-preżenza dejjem qedem, imma meta qed int għandek it-trouble għaddej il-focus titħabad biex iżommu fuq il-mulej. Sawa, mela allura biex il-paċi tibqa' hemm fit-trouble mur make sure li l-preżenza tal-Alla qiegħda hemm. Toħroġ mill-preżenza tal-Alla għax bekk biss se jirnexxielek teleb il-problemi, il-maltemp. Mela irridu l-paċi. Ma naqgħodux nistennew li ma jkollniex trouble. Għax ma ħatasal qatt inkella l-paċi. Il-paċi rridu naraw x'qed jgħid hawnhekk issa. Dik hija. Mela jmorru Filippins 4. Ħalli din hija l-iskrittura li nixtieq niftaħ fuqha iktar issa. Filippins 4. U ħanaraw x'qal Pawlu, ħanibdew minn vers 1. Lil din il-Knisja ta' Filippi li kienet ħal-qalbu għax kienu anki jirrispettaw ħafna anke materjalment meta kien il-ħabs, kienu jieħdu ħsiebu, kienet komunità ħafna għal Pawlu. U ħanaraw issa f'xena ta' f'kuntest ta' knisja, il-paċi fiex tidħol. Għax issa l-ewwel rajna personalment kif aħna nistgħu nkunu fil-paċi, imma issa fil-knisja bejnietna. Sewwa, u da Pawlu għalhekk. Vers 1. Għalhekk intom ħuti li intom l-għoża u x-xewqa tiegħi ferħ u kuruna tiegħi. Ara naqra daw kemm kienu xi ħaġa speċjali għalih il-Pawlu. Bil-fors voldi f'din l-istat kemm ridilhom ġid. Żommu sħiħ fil-mulej, maħbubin tiegħi. Għalihom il-dawn in-nies li tant kienu prezzjużi għalih. Nafx qallhom. Żommu sħiħ fil-mulej. U sodi. Qed jitfaxxi tan ma saqajkom, importanti li tibqu sodi. Għax inkella il-Knisja ma tiffunzjona sewwa. Inkella se jkun hemm diviżjoni, inkella x-xitan se jidħol u jfarrak u jkisser u jisraq u joqtol. Ejja ndaħluha f'rasna di ma mpaxxuhx iktar ix-xitan. Ejja nħallu l-Alla jaħdem jekk irridu nkunu dawl fid-dinja. Aħna maħniex insejħin kien biex nkunu parti mid-dinja. Anzi inneħħu jekk hemm xi ħaġa tad-dinja minn ġofina, imma aħna msejħin biex nkunu dawl fid-dinja. U biex nkunu dawl ma nistux nisimgħu pritka u nibqgħu hemm. Irridu nagħmlu bħalma sa naqraw dawk li niġu malma. Ara xi kliem prezzjuż qal Pawlu hawnhekk. Mela, vers 2 jgħid lil-Levodja u lil-Sintiki, dawn iż-żewġ ismijiet, nista' nitkellmu fuqhom, nitlobhom bil-ħerqa. Right, vuol dire xi ħaġa urġenti. Biex ikunu ta' fema waħda fil-mulej. U lilek ukoll nitlob sieħbi Siżigu. Ma nafx min kien, imma kien xi ħadd għall-qalbu żgur. Laqgħet sejjaħlu sieħbi. Sewwa, aqtax qallu ejnom int il-dawn it-tnej biex ikunu ta' fema waħda. Ara fiex tidħol il-paċi wkoll. Ma nixux noqogħdu ċiċċi beqqi bil-qiegħda, jekk hemm bżonn irridu nqumu qawma minn hemm u niċċaqalqu. Il-daqallu u minn hemm u għejnhom il-datnej. Għaliex? Għax huma t-tnej tħabtu miegħi fix-xogħol tal-Evanġelu, waldi daw ma kinux it-tnej għadhom ġejjin, ma jafu xejn. Kienu t-tnej diġà
sewwa fil-mulej u jaħdmu ma' Pawlu għall-Evanġelu daw it-tnej min-nies. Sewwa kienu jitħabtu miegħi fix-xogħol tal-Evanġelu flimkien ma' Kliment u l-bqija ta' sħabi. Isimhom daw miktub fil-ktib tal-ħajja. Dawn it-tnej kellhom isimhom fil-ktib tal-ħajja, imma ħankopru naqraw. Ifirħu dejjem fil-mulej, nerġa' ngħidilkom ifirħu. Kemm importanti biex tifraħ qed ikollok il-paċi. Voldi qed jagħmel enfasi hawn. Kemm hija importanti. Jekk imorru vers 9, u kull ma tallimtu, u kull ma ħadtu minn għandna, u smajtu u rajtu fina, għamluh. Alla taslim ikun magħkom. Mela hawnhekk hemm il-preskrizzjoni. Għal paċi vera. Jekk int trid tgħix fil-paċi veru, insa dak kollu li qed taħseb kif se ssib il-paċi. All right, x'inhi l-problema? X'inhi l-maltempata li qed tgħaddi minnha? All right. Is-sugu, il-bażi hija din. X'inhi il-problema li jkollok din l-imbirka paċi li qed jgħid il-mulej. Għax minna from it will spring forth joħroġ il-breakthrough li għandek bżonn. Jekk ma jkollniex din il-paċi li qed jitkellem fuqha, la se jiġi fejqan, la se jiġi ħelsien, la se tiġi financial breakthrough, mu se jiġi xejn. Mela nifqu nispiċċaw u nissiltu għal fejqan, għal ħelsien, għal flus, ejja nfittxu il-paċi tal-mulej. Mbagħad the rest will follow. Din xi ħaġa li l-mulej illum irid iwaslilna għax qed ikun hawn ħafna struggling. Struggling għax qed nippruvaw naslu aħna. Qed nippruvaw nagħmlu xi ħaġa aħna. Mela illum qed jgħidilna x'għandna nagħmlu. Għal-ħajja iżjed sempliċi. U iżjed tagħti frott, kif tgħidha bil-mati fruitful. Sewwa li tagħti frott, li ħanaraw frott. Mela allura hawnhekk qed jgħidilna dak kollu li qed intisimgħu u titgħallmu u smajtu. Għamluh għax bekk mhux biss se jkollok is-slim, imma is-sors tas-slim Alla nnifsu se jkun miegħek. U din il-preżenza mu ħadd toħodlok qatt il-paċi ma ħadd titlaq jekk inti kollok din il-preżenza. Għaldi biss iridu nitħabtu l-aħwa, biss li nibqgħu fil-preżenza t'Alla. Tallu wix taħrab di, għax sakemm int qiegħed fil-preżenza t'Alla, għandek il-paċi u all things will follow. Grazzi mulej. Alleluja, grazzi mulej. Għax tejja meta tikkumbatti waħdek għal ċertu affarijiet, tinsa x'qed jgħidlek il-mulej, tinsa t-toroq tal-mulej, x'sa jiġrilek, ħadd titkisser, ħadd ejja. Fejn il-paċi, fejn int mulej, u mbagħad nibdu naqgħu fl-arżijiet. Għax hekk tispiċċa mbagħad, fejn int mulej? Meta l-mulej qiegħed ġovina. U xi kultant tibgħet tgħid rajt ngħidha kemm il-darba nidu mulej int qiegħed fija. Imma qed nesperjenza il-frott tal-qawwa tal-mulej ġo fija, jiena kontinwament irrid nfittxha di. Mulej, jekk int vera qiegħed fija, irrid nesperjenza dak kollu li jġib miegħek, il-ħajja bl-abbundanza. U hawnhekk għandna il-preskrizzjoni. Ejja naqbduha l-aħwa, għax hekk naqbdu di. Mhux ħanaraw frott biss fil-ħajja personali tagħna, fiż-żwieġ tagħna, fil-xogħol tagħna, imma anke fil-Knisja. U naħdmu għall-mulej flimkien u narraw il-qawwa tal-Ispiritu Santu. It's his will. Wara kollox di xi ħaġa li hija rida tiegħu. Sewwa, mela hawnhekk qed jgħidilna il-preskrizzjoni. Issa. Pawlu qed jgħid qed intikom dal-pariri jien. Hekk issegwih ħajkollok il-paċi. Imma daw ħanabdew fuq daw it-tnejn. Għax meta naqrawha dil-passaġġ, isna ma naqbżuhom. Vers 2 fejn jgħid lill-Levjoda u lil Sintiki nitlobhom bil-ħerqa biex ikunu ta' fehma waħda fil-mulej. Imma hija importanti. Għax daw kienu tnejn min-nies li kellhom il-konflitti mid-dera. Daw kienu tnejn min-nies li kienu ta' ċertu livell u kienu
kien hemm konflitt. U tant kien hemm konflitti bejnietom li saħan sitra il-Knisja bdiet tħossa u Pawlu sar jaf u ħass li għandu bżonn jittekki li għad il-ħaġa. Għax hekk ma jtajjarix minn nofs kienet kadbat il-Knisja. Allura għallhom isimgħu, intom it-tnejn. Make sure li dak li qiegħed bejnietkom jieqaf. Għax illum il-ġurnata, intom ma tkomx tagħkom infuskom. Qegħdin tippruvaw taraw ta' min ħatgħaddi minnkom. La kien hemm xi konflitt bejniethom. Ma nimmaġinax jiena li ma ridux paċi daw it-tnej, imma riduh kif on their terms. Kif ħasbu huma u kif jaqblilhom huma. U hawnhekk qed jgħidilhom isma' jekk intom Kristjani ta' veru, mhux tal-isem. Oraj, jekk intom Kristjani, issa aġixxu ta' Kristjani. U tibqgħux tagħmlu dal-affarijiet li qegħdin tagħmlu, għamlu ħalalla, issa huwa s-sit. Mela il-paċi tittiġi skont kif irida il-mulej. Mela meta int qed tiffaċċja kwistjoni forsi bħalma kellhom daw it-tnej, il-mistoqsija li tittamel u li suppost tagħmlu dawn f'kull ċirkostanza ta' xi jrid Alla fiha dis-sitwazzjoni u mhux irrid jien u x'jaqbel lili li ħafna drabi naqgħu fiha għalhekk tidħol il-friction. Għax naqgħu fiha di, imma jekk aħna kostantanjament fil-problemi, fit-tfixkil, fil-konflitti, bħala Kristjani ngħidu imma Alla xi jrid fiha dis-sitwazzjoni. Xi kultant tkun ibsa. Għax bħalma nafu, il-kelma tal-Alla ħafna drabi, mhux ħafna drabi, dejjem kważi, li l-ġisem ma toġbux, mhux qiegħda biex tafavorixxi il-ġisem. Sewwa, allura ħambagħtu daqsxejn. Imma aħna bħala Kristjani jekk narfuha di u naqbduha, l-ewwel m'għandha toġob lil Alla dak kollu li nagħmlu. Jekk ħankunu dawl għad-dinja, jekk irridu verament kull fejn imorru nkunu dawl. Mela Pawlu rid itajjara minn nofs dil ħaġa sewwa. U ma nibqgħux b'xejn meta nagħmlu hekk. Għax Alla jwedna l-paċi. Meta aħna nfittxu dak li jrid bil-garanzija li maħniex se jdispjaċina. Għax qed jgħid li jagħtina l-paċi tiegħu. Voldi li meta jiena nfittex ir-rida tiegħu, il-paċi mhux ħatonqos. Bla dubju ta' xejn. Issa, ifirħu dejjem, nerġa' ngħidilkom ifirħu. Imma kif sa nifraħ? Issa, kif ħanifraħ? Ovvjament, hekk ikollok il-paċi ħatifraħ. Imma meta nagħmlu dan, xi ġifieri, infittxu l-prijoritajiet l-aħwa, il-prijorità tal-mulej sewwa. Bħalissa resqin lejt minn is-sena. Qegħdin nagħmlu ħafna preparazzjonijiet għall-milied, anki bħala Knisja. Aħna nagħmlu l-preparazzjonijiet li nintaqgħu hawn nifirħu flimkien, sewwa, anki għall-ewwel tas-sena biex ninaqdu flimkien u nilqgħu s-sena l-ġdida bil-barka tal-Alla u fil-preżenza tal-Alla fejn titmur ejduri. Fejn titmur biex tkun f'din l-imbirka paċi, hekk kif tilqa' is-sena tajba. Bl-istandards tad-dinja, dak il-ġenn u storbju u xorb u x'nafjien kif konna nagħmlu qabel, għax hekk konna nagħmlu qabel. Imma il-paċi fejn kienet? X'differenza meta nkunu verament fil-preżenza tal-Alla? Taf li qed tħares lejn 2019 li ġejja issa? Bih, fih, fil-prioritajiet tiegħu, kollox idur miegħu. Hemm ġejja l-paċi u ħafna minna jagħmlu reżoluzzjonijiet. Kemm hawn min jagħmel riżoluzzjoni? Jien m'għadniex nagħmilhom literalment għax nintelaq mhux m'għandux ikun hemm preparation u pjanijiet ta'. Imma jiena bħala Kristjani aħna għasanna involdi nkunu daqshekk nafdaw fina nfusna sa ċertu punt li inti tagħmel diġà x'ħad tagħmel matul is-sena. Aħna ma nimxux hekk, hekk inti tfittex wiċċ il-mulej, mhux hekk. Aħna nħallu l-Ispirtu tal-Alla jmexxi, jgħinna bl-għajnuna tiegħu nagħmlu l-preparazzjoni ta' dak li qed isejjaħ sewwa, imma jekk qed tagħmel riżoluzzjoni int li qiegħed hawn illum, int li qiegħed hawn illum.
Deħalt il-mulej, ijet on top tal-proġetti tijak, tal-pjanijiet u l-preparazzjoni li qed tagħmel f'din is-sena. Għax il-mulej hekk qed jgħidilna. Intom li qegħdinaw tisimgħu il-kelma tiegħi, irrid ma rridx iktar li tibqu f'dan il-livell. Bħala prayer group aħna wkoll bħala jakkaw minna diġà u jafu fuq xi ħanejdu. Ukoll tlajna livell ieħor, grazzi mulej għax akkrit. Konna nħassuha fl-ispirtu u dal-aħħar kellna loħtna Wendy hawnhekk, grazzi mulej għaliha li konfermatilna u għenitna biex aħna nitilgħu f'livell ieħor ta' talb li verament il-mulej irid. U qed nagħmlu preparazzjonijiet ukoll u qegħdin nagħmlu talim li ħanalmu l-Knisja wkoll u anki lil min irid jiġi minn barra ħalli nikbru fit-talb. Għaliex? Għax it-talb huwa il-mutur ta' kollox. M'hemm l-ebda ministeru laħwa li se jirnexxi jekk ma jkunx hemm it-talb. U għalikom ukoll kull inkwa ministeru li hawnhekk ukoll għandu jkun hemm il-preparazzjoni għal dan il-livell, għal dan ix-shifting ieħor li se nitilgħu il fuq. Ma jistax ikun li jkun hemm shifting mingħajr talb. Sewwa, imma voldiri għal xi ġrid niġi. Voldiri f'din il-bidu ta' din is-sena li aħna qegħdin nersqu issa, qegħdin nagħmlu preparazzjoni bl-għajnuna Alla għal livell ieħor ta' talb. U hekk għandu jkun f'kull inkwa ministeru. Għaliex għax bħala Knisja rajna li jekk aħna se nimxu f'din il-paċi Alla fejn aħna nimxu, għaliex għax qegħdin nagħtu priorità il dak li qed jgħid Alla. Sewwa meta aħna qed nagħdu il-priorità għal dak li jrid, x'jiġifieri, x'qed nagħmlu? Qed nobdu. Mhix hekk? L-ubbidjenza hija ċavetta. Għal xiex? Jekk inti għaddej minn kaos fil-ħajja tiegħek illum, oraj, u qed tgħid fejn din il-birka paċi li qed tgħid biha di? Għal ilha taf kif? Bl-ubbidjenza. L-ubbidjenza hija ċavetta. Orajt, li tagħlaq il-bieb f'wiċċ id-demonju. Għaliex, għax kull inkwiet ġej minnu. U li jgħawwar u jagħmel u jaqla l-inkwiet u t-taħwit u t-kissir, mela allura jekk int ma tafx kif talaqlu il-bieb, illum il-mulej qed jgħidlek obdi. Obedience is the key. U noqogħdu attenti għal għaliex titkun full obedience għax fajnej il-mulej jekk inħallu mqar parti żgħira u kemm il-darbednija di, tkun partial obedience li fajnej il-mulej mhijiex biżejjed, titkun 100% obedience. Voldiri dawn kollha hija kelma llum biex hekk int għaddej minn kaos u titmur fis-saltna tad-dawl, fis-saltna fejn hemm divine order, fis-saltna tal-imħabba, iċ-ċavetta hija ubidjenza. Allura bħalissa induru dawra daqsxejn f'qalbna u naraw jekk verament m'għandix paċi bħalissa, jekk għandi kaos ġifieri ma nafx fejn ħanati rasi. Għax qed tinqala waħda wara l-oħra ma nistax nagħlaq bieb. Ejjew naraw x'inhu l-każ, jista' jkun qed inkun diżobbedjenti f'xi ħaġa. U jekk kienu l-każ, m'għandekx għalfejn taqta' qalbek, itlob l-għajnuna tal-Ispirtu Alla li qiegħed fik. Li ħajatik il-paċi. Tħares lem u law u lem u lej l-ebda direzzjoni oħra biex issiba l-paċi, biss ġo fik. Mela, issa, aħna qed inħarsu s-sena li ġejja. X'qed niġu msejħin li nagħmlu l-aħwa? Ħalli nibdew abwiċċ il-ġid. Bħala Kristjani, bħala komunità. Kemm il-darba l-pastor jedinna ejjew biħġarkom għat-talb. Ejjew għat-talb. Għaliex? Għax it-talb huwa neċessarju biex inti tkun fil-preżenza t'Alla. Mela number 1, jekk il-paċi tiġi bil-preżenza t'Alla, make sure li qed titlob. Kemm id-dar u kemm fil-komunità għax Alla jrida. Mela is-sejħa li qed jedinna ejjew f'Jannar ħanamlu 21 days talb u sawm.
toġobni u ma toġobnix, ibsa u mhux ibsa. Ejja nagħtu priorità lill-kelma talla. U lil dak li qegħdin fuqna, li qed jgħidulna isma' bħala Knisja. F'Jannar irid ikun hemm it-talb u s-sawm għal xiex. Ħalli nfittxu wiċċ il-mulej għal dak li jrid għall-Knisja, għal dak li jrid fil-familji tagħna, għandna 21 ġurnata nfittxu wiċċ il-mulej. Mhux ngħidu biss all right, irridu naħdu azzjoni, imma. Jekk irridu nitilgħu f'livell ieħor li qed isejħilna lih, hemm bżonn li aħna ninaqdu flimkien biex bħala Knisja nfittxu wiċċ il-mulej, mela. U fl-istess ħin inkomplu nikbru flimkien f'dan il-livell ta' talb irid joħodna fih. U meta nagħmlu hekk għax qegħdin nobdu il-breakthrough tagħna li aħna tant għandna bżonn fiż-żwieġ tagħna, fil-familji tagħna, aqqas tkun taf kif ġi. Aqqas tkun taf kif ġi. Imma rivelja ruħek meta tkun f'ubbidjenza kif il-mulej jaħdem. Ħafna drabi esperjenzajta di. Inkun li nitlob ħafna għal xi ħaġa li nixtieq li għandi bżonn u tiġi waħda. Għax nitlaqa' qisu pa' speċi u mbagħad netqara. U nirrealizza ma ngħid insejt li l-nifsi dal-jumej. Warrabt lili minn nofs. U meta tagħmel hekk, il-breakthrough jiġi. Hekk jaħdem il-mulej. Hija sorry? Eżatt, imma ħafna drabi it-trabil tagħna jew il-bżonn tagħna jiġalek tħares leħ. Mentri hawn qed jgħidilna tħares iktar leħ għax iktar ħar ħadd neħħi l-fokus minn fuqi qed jgħid il-mulej u ħadd titfu fuq il-problema. Flok qed tkabbar lili, qed tkabbar il-problema u x-xitan jorok idejh għax ma naslux hekk. Allura m'hemmx xi ċavetta kbira wara kollox, obedience f'kollox. Meta aħna nobdu il-kelma talla u l-dawk ta' fuqna, l-dawk li qed imexxuna, dawk li il-mulej poġġa fuqna, hemmhekk għandna iċ-ċavetta biex insibu l-paċi u l-breakthrough tagħna. Xi ħaġa oħra, is-services nattenduhom għalfejn qed insemmihom daw. Ħalli is-sena l-ġdida ejjew biħġarna inkunu verament committed u sodi fiha nedwara dak li m'għamilx is-sena l-oħra irrid nagħmlu dis-sena. Kemm fil-ħajja tiegħi u kemm fil-Knisja, flimkien maħuti. Jekk is-services ma kontx niġi, jew kont infalli għax ix-xogħol u għax għaż-żina u għax hekk u għax ejjew inkunu committed iktar u nħarsu lej Kristu Sidna li wettaq il-missjoni tiegħu sal-inqas ħaġa mar fuq is-salib u ħada kollu li l-mulej Alla rid minnu u wettaqa. Għaliex għax kien qed jara lilna. Kien qed jara lilna fil-bogħod hekk tgħid il-kelma bina in his mind. Allura aħna bħala Knisja u li ħallina biex aħna inkomplu l-missjoni tiegħu. Se noqogħdu sejrin u għax illum hekk u għax għada hekk u għax il-bart u għax hekk. Mela ejja nkunu committed. U ma niġux is-service tajjeb li nirċievu. Imma ejja nżommu f'moħħna li hemm ħadd ieħor li għandu bżonna. Ejja ngħidu ħammur għax b'kelma tiegħi xi ħadd sajfiq, xi ħadd se ninkoraġġih. Hekk inħarsu lejha hekk l-aħwa li hekk għandu jkun. Ħanimxu mod ieħor. It's not about me, it's not about us. Mhux aħna aktar, it's about him. Sewwa and his church. Hekk għandna nħarsu lejha. Mela u dawn l-imbirkin guests li konna li jiġu minn barra jitimawna xi kelma li l-mulej ipoġġi. Ejjew nonorawhom. Nitalmu nonorawhom u nirrispettawhom meta jkunu ġejjin. Ngħidu isma' da mibgħut minn Alla. Laqietaw. Sewwa, ħammur m'għandix nitlef u tonora bniedem talla. Meta aħna qed nonoraw bniedem talla ukoll qed ikollna l-paċi għax il-mulej irid li aħna nonoraw lin-nies tiegħu. Volti li dawn huma kollha ċwievet, ċavetta għal suċċess fil-ħajja tagħna. Mhux iktar dak li rajna fil-bidu, u l-karozzi, u l-familja, u l-ġob, dawk jiġu. Imma meta aħna nagħmlu di,
Meta aħna nagħmlu priorità l-Alla, meta aħna nakkwistaw dik il-paċi għax hemm il-preżenza tiegħu, kollox jiġi, il-familja tkun ferħana, fil-ġob ħajkun aħjar, il-finanzi se jkunu tajbin, is-saħħa se tkun aħjar. Ħanaqralkom daw skrittura issa, fadi mhux qed ngħidu jien ġast biex nagħti kuraġġ, x'qed jgħid Alla. Bodi it's a promise. Mela, x'qed ngħidu iżjed? Is-saltna Alla x'fiha. Ejn nagħmlu check-up daqsxejn. Is-saltna Alla hemm l-imħabba. Mela, hemm imħabba f'ħajjitna. Hemm it-tip ta' mħabba li hija agape love dik li il-mulej iddepożita fina permezz tal-Ispiritu Santu meta aħna ġejna mwildin mill-ġdid. Għandna dik li mħabba ejn nagħmlu number 1 dik iċ-check-up biex hekk mhix qiegħda hemm we make sure li la qiegħda hemm inħalliha tatwa f'ħajti sewwa u naġixxi fiha. Dawl, aħna dawl. Jew qegħdin nimxu fid-dawl, joħlif dlam m'hemmx madwarna. Jekk hemm id-dlam, illum qed jgħidlek kif tneħħih. Sewwa, ejja ma jibqux ġas kliem daw. Din hija s-saltna talb hemm f'ħajtek. Għax hekk ħadd ikkomunika mal-mulej. Talb u l-aħħar waħda ordni divina. Fi żwieġ. Qegħdin nimxu sew. Jew qegħdin nkunu nippikaw ma' xulxin. Min qiegħed fuq min? Hemm l-ordni divina, sewwa kif irida il-mulej. U iktar minn hekk, hemm il-kelma t'Alla li jekk aħna qegħdin fiha ħadd igwidana kif għandna nkunu Kristu li meta l-Knisja u l-arusa li tisottometti leh. Mhix dik? Kristu li miet l-ewwel u l-arusa li sottomettiet għax tant ħabba. Ejja naqbduha di, għax din tinkorpora l-paċi li qegħdin nitkellmu fuqha aħna. Issa, jekk aħna qed nimxu f'dawk, l-aħwa, jekk aħna qed nimxu f'dan l-erboġġetti, sewwa hekk biss ħankunu ċerti li l-motivi tagħna huma puri. Għax wara kollox il-mara jara l-qalb. Mela jekk aħna rridu nkunu ċerti li aħna il-motivi tagħna huma puri u li l-kondotta tagħna, l-attitudni tagħna se ġġib glorja u unur lill-Alla, ħajkonna l-paċi. Dan huwa tip ta' talim li ħajtellana mill-livell għal ieħor. Ma nistgħux nibqu babies. U bħalma jagħmlu l-babies kif tant ikunu selfish ukoll. Għax irridu dak li hu tagħhom u kif irridu huma, u jekk ma tissodisfahomx, jaqilulek panik. U ejja ma nibqux hekk. Ejja nikbru u niklu l-laħam. U nsiru maturi shape kif irrid jagħmilna l-mulej, inħalluh jaġinna kif irridu, xi kultant ikun hemm weġa u tafisa, imma m'hemmx tagħmel, all right. Xi jkun hemm xi żabbra li tgħid ouch ukoll, imma l-frott wara jkun bnin. U hekk għandu jkun. Sewwa, mela, dal-waqt nasal għat-tmiem, ejjew immorru Eżajja 1:19. Imma sa nerġu mmorru fil-Filippin, voltak tistgħu żommu sobajkom hemm, ħanespiċċa b'Filippin nerġa'. Eżajja ktieb li tant inħobb fi ħafna x'titgħallem minnu. Ħafna, vera ħafna tu pjaċir taqrah. Eżajja 1:19, din hija kelma. Żommuha f'qalbkom, jekk ma żommu xejn, żommu din lejla f'qalbkom. Eżajja 1:19. Jekk intom tridu u tobdu, voldiri mhix tobdi biss issa, tkun willing li tobdi. Għax qalbek hija tal-mulej li inti akkosta kollox trid tobdih. Ara, mhux ħanobdi għax hekk biex nara xi ħaġa f'ħajti, le. Jekk inti trid u tobdi, ara x'qed jgħidilna l-mulej. Intom tiklu l-ġid tal-art. Hemm promessa li mhix ċara daqshekk. Jekk int trid u tobdini, tara l-ġid tal-art. Mela x'qed tistenna f'ħajtek?
il-ġid li inti trid fajtek. Hawnhekk qed jgħidlek. Obdi, kun willing li tobdi mill-qalb u jingħatalek. Da sekk hija sempliċi. Imma mbagħad hemm konsegwenza jekk aħna ma nagħmlux hekk. Iżda jekk tedu le u twebsu raskom, ix-xabla tikolkom. Għax fomm il-mulej tkellem. Dan qed jgħid il-mulej. Mela jekk inti trid festa f'ħajtek. Obdi. Isma' be willing, għax għalhekk aħna minnija f'undercover di. Hemm differenza bejn tobdi u tissottometti. Tobdi, ħafna drabi nobdu ma jkunx mill-qalb, mhux biżejjed. Imma li you'll be willing li inti tissottometti mbagħad għax inti l-attitudni tiegħek qed turi li inti trid tobdi, għaldir dawn huma kollha a new standard, a higher level standard of kif il-mulej qed jistenna minna. Mela, plus hekk hemm il-benefiċċji. Ħadd iekol mill-art qed jgħidlek, ħadd ikol il-ġid tal-art. Mela hemmhekk qed jgħidilna il-paċi li ħajkollok mill-mulej tiddependi mill-willingness tiegħek li inti tobdi. Hekk ma tagħmilx hekk ħadbati. Għax fuq il-message, jekk taqrawha fuq il-message, il-translation tal-message jgħidlek, you will die like dogs. Issa, dogs, ma nix qed ngħidu għall-klieb. Klieb fis-sens l-annimal, għax aqqas dawk ma jmutu illum ma jmutu hekk. Imma għal dawk li mhumiex tal-patt. Tmut bħalhom. Il-mewta li tieħdok għal dejjem fl-eternità. Għax id-diżobbedjenza fajna il-mulej hija kbira. Għalih hija witchcraft, hija rebellion. Mis sempliċiment ħawiwa sajjifimni l-mulej mela. It's rebellion. F'kollox. Mela nkunu 100% li qegħdin in his will. Li ħana qegħdin fil-pjan tiegħu, li ħana qegħdin fil-ways tiegħu. U mhux biss qegħdin noġbuh, imma ħangawdu. Ħangawdu mill-paċi li hija ta' Kristu. Issa, mela nibqu nżommu sħiħ kif qal Pawlu, ejja morna qilbu fil-Filippin ħanalqu. Hawnhekk qalilna Pawlu nibqgħu il-dawk in-nies li tant kien iħobb biex jibqgħu jżommu sħiħ fil-mulej. Dik hija aktar ħaġa importanti. Mela, ejja morru Filippin issa fejn konna u naqraw minn vers 8. Ħanispiċċaw hekk. Mill-bqija ħuti, vers 8. F'dan għandkom taħsbu, mela f'dan li ġej għandna naħsbu, mela jekk qed naħsbu xi ħaġa oħra, mhijiex li jrid il-mulej u sa noħorġu mill-pjan Alla u mir-rida Alla. F'dan għandkom taħsbu, f'kull ma hu veru. Issa dak li hu veru nafu fejn sibuh aħna, fejn sibuha. F'Ġesu u fil-kelma tiegħu. Il-kelma, xwara kollox huwa Ġesu u l-kelma. Mela kontinwament irdu naħsbu f'Ġesu. U l-kelma tiegħu f'dak li hu veru. Irridu naħsbu f'kull ma hu xieraq. U sewwa. Mela jekk ħajġi ħsieb ħażin warbu, toqgħodx tenterjaħ f'moħħok. Hekk hix vendetta, hekk hux dwejja, hekk hux kif ħadpatti, hekk hux jinnaf anything, xi ħaġa anke se tmur x'imkien. Jew ħatamel xi ħaġa li taf lil mulej. Neħħiha minn ras, neħħiha, aqqas biss taħseb fuqha u ma qed jgħidlek f'kull ma hu ġust, f'kull ma hu safi. U hawnhekk rajna kif inkunu safjin ftit ilu. Alright, billi nkunu dawl, imħabba, nkunu fit-talb u f'ordni divina. Hemmhekk inkunu ċerti li aħna qegħdin fis-safa. Sewwa, u f'kull ma jistħoqlu l-ġieħ, f'kull ma hu ta' virtu, f'kull ma ħaqqu t-tifħir, f'dak kollu aħsbu qed jgħidhaw. Biss kull ħaġa oħra ma tidħolx f'dak li jrid il-mulej. U tgħidli biex nagħlqu ftit u naħsbu ftit issa, u meta nagħmlu hekk, Alla taslim ikun magħkom qalilna Pawlu hawn. Mela jiena x'nista' naħseb meta jien nkun għaddejja minn xi maltempata u ħlif rat u sajjetti u xita ma nibdix nara madwari. L-Alla fejn sa narah f'din il-maltempata? Kif ħadd tiġi din il-paċi? Kienet pritka fuq hekk sewwa l-obbedjenza, naraw il-paċi ta' Kristu, id-differenza bejn il-paċi ta' Kristu u l-paċi tad-dinja. Il-paċi tad-dinja ma rridux hija tal-ġisem,
xiret il-ġisem. U meta tkun f'dik is-sitwazzjoni, aħseb ftit, x'għamel Alla miegħek fil-passat? Taf li meta tagħmel hekk, tirxox ta' terġa' għax xi ħaġa għamilt żgur miegħek fil-passat il-mulej. U ħafna drabi ix-xitan dik jipprova jnissik. U meta int taqbad taħseb f'dak li hu tajjeb għax Alla biss affarijiet tajbin jagħmel fil-ħajja tagħna, u dak li jipprova jsir innaladu, jinessina u jaljenana x'għamel Alla magħna. Allura l-aħwa number one, meta nkunu għaddejjin mill-maltemp, jekk hemm il-kaos f'ħajtek, illum iddeċidi qed jien ħanobdi, ħanimxi skont dak li qed jgħidli Kristu l-kelma tiegħu u il-paċi, ir-rida, anzi, ħanistragilja liha. Imma mbagħad nara x'għamel Alla lija. Aqgħod taħseb ftit il-lejla. F'dawn il-momenti jekk li ħanispiċċaw din il-pridka. X'għamel Alla f'ħajtek? U tara kif qalbek diġà tibda tistrieħ. Għax l-għamilha darba jerġa' jagħmilha u jibqa' jagħmilha. La ħarġek darba, l-ewwel darba ħarġek mill-Eġittu, l-iktar ħaġa importanti. All right. Voldiri ħriġna minn hemm tiġajja biżejjed, iktar minn biżejjed dik. Imma aktar minn hekk fil-ħajja personali tagħna. Min xi ħarġek? Number one. Number two, kif orijilek il-fedeltà tiegħu? Ħafna drabi nkunu fix-xifer. Ħafna drabi aħna stess ma nkunu bsarna kif ġabarna minn dak li konna fih. Għax Alla huwa fidil. Fidil xiġifieri li hu il-kelma tiegħu iwettaqha. Voldiri jekk aħna naqbdu l-promessi kollha tiegħu, all right, ixini fil-fejqan, fil-ħelsien, anything, f'dak kollu li aħna għandna bżonn, fil-relazzjonijiet tagħna, fil-Knisja, fil-ministeri tagħna, jekk aħna verament f'dawn il-momenti impoġġuh u nibqu nħarsu leħ palma qegħdin ngħidu f'dawn it-tmiem ta' din u niftakru fil-fedeltà. Kemm kien fidil li wettaq dak kollu li kellna bżonn, hemmhekk ħaterġa' tuħu r-ruħ l-aħwa. Number two, voldiri, infittxuha u t-tielet waħda. Aħseb ftit. Għaliex għandek tarfu bħala denju li tafdaħ. Li bat li l-Kristu imut fuq is-salib. Sewwa, idbiċċar għalina. Wettaq sal-inqas ħaġa il-missjoni li batu. Għaliex għamilha Ġesudi, għaliex għamilha? Taqsekku denju mela li nafdaħ. Imħabba aktar minn din. Fej ħassibu mħabba aktar minn din, fej ħansibu għal-ħabar? Imkien. Kollox idur miegħu. Kollox idur miegħu. Mela allura, spend time in the word, ejja nkomplu. Infittxu il-kelma nikbru fil-mulej. Illa għaliex aħna msejħin biex nimxu fl-ispirtu. U li nimxu fl-ispirtu dik tfisser. Tant inkunu mimlijin bil-kelma talla li l-ġisem aqqas biss nibdu nagħtu kasu iktar. Imma titqattaħin biex intasal f'din is-sitwazzjoni. U nżommu wkoll f'moħħna li diġà kollox mitmun. Aħna diġà għandna dan, ejja nitalmu nirċievu mingħand il-mulej. U ħafna drabi dik li ma nafux, nirċievu. Irridu nippożizzjonaw lil nfusna biex nirċievu. Ejja nitalmu nippoġġu lil nfusna biex nirċievu. Kollox wettaq diġà. Il-paċi dik li tinkorpra li jint tkun kapaċi tgħid kollox mitmum, Ġesu għamel kollox għalija, issa jien se npoġġi lil innifsi f'dik il-pożizzjoni li nirċievi. True obedience. Submission, bħalma mill il-mulej, l-umiltà. Għaliex, għax il-kelma tgħid, dak li huwa li Alla x'jagħmel. Jollih, u dak li qed fuq il-pedestal, sabtu. M'hemmx fejn tmur. Mela dik oħra wkoll. Niftakru biex nagħlqu l-bieb fuq ix-xitan bl-ubbidjenza u l-aħħar ħaġa nifqu ingergru. Għaliex? Għax id-gergir ħafna drabi naqgħu fih u jġib tkissir. Niftakru
li l-Izraeliti. All right. Vjaġġ ta' 11 il-ġurnata ħadilhom 40 sena. Igergru, jduru ma l-istess montanja, igergru, jagħmel xi jagħmel Alla jibqu igergru u fl-aħħar xebbuh lil-mulej u bir-raġu. Li ma biex noqogħdu attenti li ma jagħmilx hekk magħna. Għax meta int qed gerger, voldi qed tgħidlu isma' m'intix qed toġobni. Mhux qed tiddejjaqni, mhux qed tagħmel, mhux qed toġobni kif qed tmexxi int ħalli lili. Wara sekk hija kera taw affarijiet li xi kultant narawhom ċuċati bil-Malti, imma kemm huma kbar. Huma l-qofol ta' kollox. Ejja naqtuh id-gergir għax qatt li jeqret il-tama ġembna u dawk li qed ngħixu magħhom ejja. Sewwa, qed iġib saħta. Laħwa. Di kienet kelma li Grazzi mulej, Gloria lilek mulej Qaddis. Li l-Ispirtu tal-Alla rrid illum, għax bħalma qedtilkom u bħalma taf Marjella u l-pastor f'11 dal-għodu sirt naf li ħan nippredka grazzi l-mulej imma kuntenta għaliex biss kienet f'moħħi imma hekk jaħdem l-Ispirtu tal-Alla. U nemmen li kienet mill-Ispirtu tal-Alla ħatħalli l-frott sewwa ejja nbaxxu rasna. Ħalli f'dan il-ftit momenti issa induru dawra ma nfusna. L-ewwel nett biex il-paċi tal-mulej jekk mhux qiegħda f'ħajjitna tiġi. U nħalluha tiddomina il-ħajja tagħna. U nitolbu wkoll biex ma nħallux il-paċi tad-dinja tiffiltra. Ma nixxenqux għal din il-paċi, nitolbu għad-discerniment biex il-moment li aħna naqgħu fiha di li naqgħu li nixxenqu għal paċi tad-dinja b'xi mod l-Ispirtu tal-Alla li qiegħed ġo fina għalhekk jorina. Dejjem ħajurina kemm sa nkunu sensittivi aħna għal dan l-Ispirtu ħanin, Spirtu ġentili li ħafna drabi jiġi bleħen u vuċi sottili. Aħna nibdu nfittxu xi ħafna manifestazzjoni bħalma kien għamel Elija dak meta qed jistenna xi maltempata jew xi nar u l-mulej qallu a still soft voice kull ma tistenna. Bekk kelmu u hekk ma nagħmlulux il-wisa u jekk ma ntuħx ċans jitkellem. Dan il-vuċi sottili ma nista' nisimgħuha. Mela ejja nitolbu, ejja nbaxxu rasna. U verament, Mr. Qaddis, hekk kif aħna nidħlu mhux nidħlux il-preżenza tiegħek hawn qiegħda mulej, imma aħna nkunu iktar aware tal-Ispirtu tiegħek ikellimna l-koll mulej. Nitlob f'isem Ġesu Kristu biex verament inti tmiss il-qlub tagħna llejla mulej. Biex dak li inti għandek ippreparat għall-Knisja tiegħek ma nkunux aħna individwalment mulej li forsi nkunu ta' fixkil. Imma aħna llum mulej Qaddis f'isem Ġesu Kristu qed ngħidulek aħfrinna jekk aħna konna qegħdin nagħmlu dan mulej. U permezz tal-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħek aħna npoġġu lilna nfusna, nippożizzjonaw lilna nfusna mulej biex nirċievu dak li inti diġà wettaqt mulej. Nirringrazzjawk għall-paċi li ġibt Ġesu. Dik il-paċi li int biss taf tagħtina u mhux kif tagħtina d-dinja mulej. Għalhekk nirringrazzjawk għal dak li se tagħmel mulej Qaddis, għall leġubijiet li ħad tagħmel kull wieħed u waħda hawnhekk. Nitlob mulej Ġesu għal biex din id-divine order li inti tant trid isseħħ f'kull ministeru hawnhekk mulej Qaddis. F'kull familja mulej, f'kull żwieġ missier. Ħalli verament inkunu il-koll sħaħ fik bħalma talab Pawlu mulej, li nibqu sħaħ fik. Il-ġlida tagħna mhijiex mulej Qaddis għal dak li hu materjali. Imma biex verament nibqu f'din il-pożizzjoni u ma nħallux ix-xitan waqqana minn din il-pożizzjoni li ntpoġġejtna fiha mulej. Għalhekk nirringrazzjak missier. Irċiev il-glorja llejla mulej. F'isem Ġesu Kristu. Halleluja. Il-ġodda kien hawn xi waħda ġdida għadha hawnhekk fil-kasna da tolli naqra idea ħanara naraħiex. Le? All right.
Le? Mela, nitlobkom laħwa, issa namlu qatt għal min jixtieq, għal min għandu il-kaos fil-ħajja tiegħu, għal min jixtieq din il-paċi ġenwina verament. Ejjew il-koll namlu pasta umiltà u noħorġu nitolbu. Ngħidu l-altar team, ħalli l-mulej juża lil dawn in-nies biex flimkien inkunu nistgħu nitolbu għal dan il-livell, għal dan l-istandard ta' paċi li l-mulej irid itellana fih. Għalhekk nistidinkom x'inhi il-bżonn li jista' ikolkom, il-bżonn fejqan jew restawrazzjoni jew xi kelma mingħand il-mulej. Oħorġu ħalli nkunu nistgħu verament ingawdu minn dak li l-mulej għandu għalina l-koll. Kira bada sombra dalla bajja sikin dera li brejn bekin and branda. Taqtax qalbek qed jgħid il-mulej, oħroġ. U jiena norik kemm hija faċli li dak li hemm fik inti tkun tista' verament tixxierek, inti tkun tista' verament tħallih jimmanifesta. Mhux f'ħajtek biss, imma f'ħajjiet ta' dawk li qegħdin madwarek ukoll. Ejja verament ħalli dak li l-mulej irid ħajseħħ, ħajatina l-qawwa. Ħajatina il-qawwa tiegħu, ħajatina id-discerniment tiegħu, ħalli verament jatina il-paċi tiegħu. Ejja verament ma nħallux l-għadu. Ifixkinna l-aħwa. Għalhekk jekk inti titfejqan, jekk inti trid ħelsien, huwa l-mument fej nistgħu nitolbu għalikom għall-glorja tal-missier biex il-missier dejjem għall-glorja tiegħu jingħata l-unur u l-glorja f'isem Ġesu Kristu.